Naħseb illi ikun hemm mumenti fil-ħajja tiegħek bħalma hemm mumenti fil-ħajja tiegħi fejn toħorġilna l-espressjoni inħossni imfarrak. Illum tfarrakt. Probabbli tkun ġurnata sewda. Tkun ġurnata b'ħafna impenji. Tkun ġurnata fejn jinqala xi inċident, pereżempju. Innaf familja. Illi t-tifel joħroġ u ma jidħolx. U l-missieru l-om iħossuhom frak. Jiena jġini f'moħħi min pereżempju imur fuq ix-xogħol. Min għalih jibda ġurnata tax-xogħol tajjeb imma isejb illi sħabu ifarkuh. Jiena jġini f'moħħi tnejn li jinħabbu. Erosija jew saħansitra ħajja ta' żwieġ. U aħna għandna dik l-espressjoni. Iż-żwieġ tagħna tfarrak. Ir-relazzjoni tiegħi mal-maħbuba tfarket. Din hija l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minna. U ħafna drabi neqtew qalbna. Biex ma nżidx ukoll meta din l-esperjenza inġarbuha fuq livell spiritwali fir-relazzjoni tiegħi ma' Alla. U kull wieħed u waħda minna jista' jgħid fil-kuxjenza tiegħu jekk kienx qed ngħid is-sewwa. Meta hemm waqtiet fejn tħoss li ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla titfarrak. Min jaf kemm tkun ilek tibni b'sagrifiċċji, b'impenn, imbagħad tiġri xi ħaġa u jaqa' kollox żorba is-soltu ngħid. Ir-relazzjoni tiegħek titfarrak mal-Knisja. Għaliex mhux dejjem nifhem għaliex ċertu tagħlim li tgħaddilna omna l-Knisja. U allura hemm min anke r-relazzjoni tiegħu mal-Knisja issir biċċiet. Nerġa' ngħid dawn huma esperjenzi li ngħaddu minnhom il-koll mingħajr eċċezzjoni ta' ħadd. Jiena llejla nixtieq ngħidilkom aħbar tajba. Illi Alla jaf ikun preżenti fit-tifrik kollu ta' ħajjitna. Forsi mhux lakemm inniżlu għadejn għax aħna għandna kunċetti oħrajn ta' Alla. Aħna naħsbu li Alla jittratta biss ma' dawk li huma perfetti. Ma l-istatwi tal-bronz. Dak ma jitfarkux. Imma l-bniedem intu jien aħna magħmulin bnedmejn b'natura dgħajfa. U ngħaddu mill-esperjenza varja ta' tifrik Alla tagħna. Kapaċi jkun preżenti fil-frak tal-ħajja tiegħek. Anzi mhux hekk biss. Alla, Ġesu Kristu, isir frak għal dawk li huma infarkin. Ġesu Kristu li bent Alla isir biċċiet għal min il-ħajja tiegħu hija biċċiet. Forsi tgħidu imma din minn żniedek qed tgħidha.
qed ngħidha wara li llum irriflettejt ftit fuq is-solennità li qegħdin niċċelebraw. L-Ewkaristija għadna kif smajna it-tħabbira tal-Vanġelu. Ġesu jieħu l-ħobs u jaqsmu. Il-ħobs isir biċċiet u f'dawk il-biċċiet hekk nitalmu f'kull farka hemm il-preżenza ta' Ġesu. U f'kull farka tat-tifrejk ġenerali tagħna, għażiż ħija, għażiża uħti, għamel il-qalb. U fittex għaliex taħt dak it-tifrejk bħalma taħt il-biċċiet tal-ħobs hemm il-preżenza ta' Ġesu, hekk ukoll f'ħajtek, f'ħajjitna. Meta hija imfarka ma jfissirx li spiċċa kollox. Jaf ikun hemm il-mulej Ġesu. U b'dak it-tifrejk, ġifieri meta jgħaddina minn esperjenza fejn aħna nirrikonoxxu id-djufija tagħna, iċ-ċkunija tagħna, il-fraġilità tagħna li mhix lezzjoni ħafifa, għax meta ir-riħ ikun impoppa, imbagħad diffiċli illi jien nammetti li jiena fraġli, li jiena dgħajjef. Imma hemm esperjenzi semmejthom. Meta l-ħajja tiegħi issejr nara issejr frak u nintebaħ. Jien min jien, jiena dgħajjef, jiena fraġli, jien nitfarrak. B'dik l-esperjenza meta ngħaddu minn waqtiet bħal dawn bħalma fl-Ewkaristija hemm Ġesu illi jsejr frak huwa preżenti fil-frak, jiena llejla nirrakkumandalkom. Għixinej l-esperjenza tat-tifrejk li hemm fil-ħajja tiegħek, fil-ħajja relazzjonali tiegħek, fil-ħajja spiritwali tiegħek. Għamel il-qalb. Għamel il-qalb. Għaliex il-mulej Ġesu ma jridniex inkunu frak, imma kif il-ħafna biċċiet magħmula minn ħobża waħda jiffurmaw unità, hekk ukoll Ġesu fit-tifrejk tagħna kapaċi joħloqna mill-ġdejd, kapaċi jagħtina forma imġedda. Anzi, nerġa' ngħid, Ġesu isir frak għal minu imfarrak. Ġesu jgħaddi mill-esperjenza tad-djufija li bent Alla. Veru Alla, veru bniedem. Jaf x'ifisser titfarrak. Jaf x'ifisser meta int għaddej mit-tifrejk. Imma jsejr frak biex ikun soċju tagħna biex jakkumpanjana f'waqtiet bħal dawn, biex jifhimna. Għax hawn min forsi ma jaħseb illi Ġesu ma jifhimniex meta aħna nkunu biċċiet. Għamel il-qalb. Ġesu jgħaddi minna kuljum. Biex jerġa' jiġborna. Qatt ma jaqta' qalbu mit-tifrejk tal-ħajja tagħna l-kull. Aħna llum mhux biss qegħdin nagħmlu l-festa tal-korpus tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu, imma fil-komunità tagħna
noħorġu f'nofs dan it-tempju l-istatwa devota ta' San Filip. U llejla nixtieq nippreżentalkom lil Filippu illi l-ħajja tiegħu għaddija għexa ma' persuni li kienu frak. Filippu, jekk naqraw l-istorja tiegħu insibu illi kien ifittex, kien jagħmilha ma' min ħajtu kienet biċċiet. Intom l-istorja tafu aħjar minni. Tiftakru dak l-episodju ta' tfajla imxajtna. Issa kienet imxajtna. Jew kellix xi depression qawwija, imma l-fattu illi f'dik is-sitwazzjoni dik it-tfajla kienet imfarka. U nsibu l-Filippu jgħinna fit-tifrik tagħha. Hemm storja oħra fejn koppja ġenituri isibu ruhom frak għaliex tilfu lil wieħed minn uliedhom. U Filippu jagħmilha ma' din il-koppja kollu kompassjoni bħalma Kristu għandu kompassjoni għal bniedem u jgħinhom jinbnew mill-ġdejd. Filippu jiltaqa' ma' dak il-grupp, dik it-tużżana illi kellhom il-kundanna kapitali fuq rashom. Tistax ikollok raġuni oħra biex tħossok infarrak. Eppure Filippu jgħin lil dawk l-irġiel ħalli jerġgħu jinbnew u jsiru sħaħ. U nista' nibqa' sejjer nagħmlilkom episodji mill-ħajja ta' Filippu. Fuq l-eżempju ta' Kristu, Filippu isir frak għal min kien imfarrak. Filippu jagħti lilu nnifsu kollu kemm hu biex bl-imħabba tiegħu jista' jerġa' jiġbor mill-art lil min ħajtu kienet tifrik. Għalhekk nagħmlu l-qalb eżis tiegħi. Għamlu kuraġġ. Ġesu Ewkaristija illum is-solennità tal-Korpus li lna jibatilna din il-bxara tajba. M'hemm l-ebda esperjenza kera kemm kera. Dnub kemm hu dnub biex nitkellem b'lingwaġġ teoloġiku. Frak kemm frak illi m'hemmx il-possibilità illi aħna niġu irkuprati, li aħna nerġgħu insiru ħaġa waħda. Naturalment skont il-pjani ta' Alla, mhux skont il-pjani tagħna. U fil-ħin li jrid Alla xi darba aħna nippruvaw naġlu il-proċess tal-bini li bħafna paċenzja jagħmel fuqna l-Ispirtu Santu. Fl-istess ħin, fuq l-eżempju tal-għażiż patrun tagħna San Filippu, ejjew aħna wkoll inkunu qrib ta' min ħajtu hija biċċiet. Għax eżisti dan huwa fenomenu ta' żmienna illi min jgħaddi minn esperjenza negattiva u jara ħajtu nieżla biċċiet ħafna drabi isib ruħha weħida, iżolata, tgħix fl-anonimità. M'għandix tkun hekk il-komunità
ekklezjali, il-komunità parrokjali. Anzi, jekk hemm xi ħaġa li fija aħna nistgħu neċċellaw, hija proprju li nuru din l-attenzjoni tagħna għal min fost il-komunità tagħna, anke barra mir-reċint tal-komunità, iħossu imfarrak. Ħankunu mena aħna knisja illi nagħmlu l-qalb meta hemm it-tifrik għax nemnu illi hemm ukoll il-preżenza ta' Alla, ta' Ġesu Kristu li jibnina mill-ġdejd, imma ħankunu komunità, knisja fuq l-eżempju ta' Filippo, rejb ta' min għaddej minn mumenti tqal fil-ħajja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.